Il-Kumitat tal-Ministri fih dan il-Kunsill tal-Ewropa iddikjara li ma jara ebda raġuni għaliex għandu jieħu miżuri addizzjonali kontra Malta dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia u l-allegazzjonijiet tagħha dwar ħasil ta' flus. Fl-istess waqt sostna li jinsab fiduċjuż mill-azzjonijiet li qed jieħdu l-awtoritajiet Maltin. Il-Kumitat tal-Ministri għal dan b'risposta tal-mistoqsija li saritlu mill-Europarlamentari Olandiż Pieter Omtzigt f'Jannar li għadda. Omtzigt li huwa membru tal-Partit Popolari Ewropew li fih imsieħeb il-Partit Nazzjonalista irrepeta l-allegazzjonijiet ta' Caruana Galizia u staqsa x'passi se jkun qed jieħu l-Kunsill tal-Ministri fil-konfront tal-awtoritajiet Maltin dwar dak li se jaħnu nuqqas tal-Pulizija Maltija li tinvestiga ħasil ta' flus minn uffiċjali Maltin u nuqqas skontu tal-Gvern li jipproteġi lil Caruana Galizia u lil whistleblowers. Fit-tweġiba tiegħu il-Kunsill tal-Ministri li jiġbor fih dan l-Ministri tal-Affarijiet Barranin ta' 47 pajjiż Ewropew wieġeb li l-allegazzjonijiet li għamel referenza lihom l-Europarlamentari tal-Partit Popolari Ewropew jinsabu soġġetti għal inkjesta ġudizzjarja. Fakkar li delegazzjoni li kienet f'Malta f'Novembru li għadda diġà provdiet l-informazzjoni darbtejn dwar il-passi li ħadu l-awtoritajiet Maltin u anke riżultati li kisbu sa issa dwar il-qtil ta' Caruana Galizia. Dwar l-allegazzjonijiet ta' Caruana Galizia, il-Kumitat wieġeb li bħalissa tisiru l-investigazzjonijiet neċessarji minn awtoritajiet ġudizzjarji indipendenti u dan b'kooperazzjoni sħiħa mal-mekkaniżmi kollha kompetenti tal-Kunsill tal-Ewropa. Żied li dawn esprimew l-impenn tagħhom li jżommu lil Kumitat tal-Ministri informati b'mod sħiħ bil-konklużjonijiet kollha tal-investigazzjonijiet li għaddejjin. Fid-dawl ta' din informazzjoni l-Kunsill tal-Ewropa li l-ħidma tiegħu tinkludi l-ħarsien tal-jeddiet tal-bniedem, ir-rule of law u d-demokrazija qal li ma jara ebda raġuni li jieħu miżuri addizzjonali dwar Malta. Qal ukoll li jinsab fiduċjuż li l-awtoritajiet Maltin se jkomplu jagħmlu użu b'mod xieraq tal-metodi u l-mekkaniżmi disponibbli kollha, kemm fil-Kunsill tal-Ewropa u kif ukoll fuq livell nazzjonali, b'rispett sieħ lejn il-valuri fundamentali u l-istandards tal-Kunsill tal-Ewropa.